Estiża l-iskema Ir-Rinova Darek imnedija mill-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni bilan li tappoġġja rinnovazzjonijiet effiċjenti fl-użu ta' enerġija fi proprjetajiet residenzjali madwar il-Gżejjer Maltin. L-iskema li se tiftaħ għal pubbliku tnejn hija għal binjiet residenzjali fir-reġjun tan-nofsinhar, jiġifieri fil-lokalitajiet ta' Birzebbuġa, il-Fgura, Ħalanxa, il-Gudja, il-Ħamrun, Ħalluqa, Witilajn, Marsa Xlokk, Ħal-Qormi, Raħal Ġdid, Santa Luċija, Santa Venera, Ħaltarxin, Ix-Xajra, Ħażabbar u Żejtun. L-għotja hija disponibbli brata fissa ta' kofinanzjament ta' 75%, fil-waqt li għal familji li dħul baxx li jirċievu l-in-work benefit, ir-rata titla' għal 90%. L-applikanti jistgħu jirċievu għotja li tlaħħaq il-15,000 euro għal bosta xogħlijiet fosthom bdil ta' aperturi, insulazzjoni u għall-installazzjoni ta' sorsi ta' enerġija rinnovabbli fost oħrajn. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità għall-Bini u l-Kostruzzjoni, il-Perit Rodrik Bonnici, spjega li matul l-2025 madwar 2000 persuna applikaw għall-iskema imħadma mill-BCA. Minnhom madwar 1800 applikazzjoni għaddew għat-tieni fażi u bħalissa qed jitarblu biex eventwalment isir ix-xogħol. Għandek l-ewwel fażi fejn inti tur interess fejn iddaħħal informazzjoni bażika, jiġifieri dettalji personali u kuntratt, eventwalment Umbat għandek it-tieni fażi li inti ddaħħal rapport min-naħa tal-assessur rigward enerġija, u mbagħad għandek it-tielet fażi fejn isir ix-xogħol. Eventwalment kull persuna li tasal fit-tieni fażi kemm jekk tgħaddi għat-tielet fażi jew le ħadd ibbenefika minn massimu ta' 875 euro biex tkopri l-ispejjeż tal-assessur. Il-Ministru għall-Ġustizzja u r-Riforma tas-settur tal-Kostruzzjoni, Jonathan Attard, indika aktar skemi li jinċentivaw soluzzjonijiet sostenibbli u effiċjenti. Naraw kif inkomplu insostnu dawn l-iskemi li rajna li minn sena l-oħra nibqgħu jinħarġu għal reġuni vari, imma wkoll fi żmien li ġej bħala awtorità nħarsu l qudiem biex nvaraw aktar skemi li jinċentivaw lill-familji tagħna, lill-laqdiet fih dan is-soċjetajiet tagħna biex imorru għal soluzzjonijiet aktar effiċjenti u aktar jirrispettaw l-ambjent. Matul l-istess konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat li bini li għandu użu kummerċjali jew mhux residenzjali ma jikkwalifikax għal din l-iskema. Fl-istess waqt, xogħlijiet dekorattivi jew rinnovar li mhuwiex marbut mal-effiċjenza tal-enerġija mhuwiex eliġibbli.